Il-wienu spettaklu mżewqa bl-ispirtu tal-miliet dan huwa dak li wieħed jista' jsib fil-ġunna tal-Palazz tal-Verdala fl-attività Illuminated Trail, attività organizzata l-familji f'dan il-mument tas-sena blan tagħha mhux biss ikun l-ispettaklu iżda wkoll il-filantropija hekk kif uħud mill-flus li jinġabru se jingħataw il-Malta Community Chest Fund. Net News itkellem ma' Sara Kulina, waħda mill-koordinaturi ta' din l-attività, fejn spjegat magħna x'hemm differenti din is-sena jekk wieħed jattendi għal din l-attività. Bażikament din is-sena bħal snin ta' qabel erġajna żidna żjed lanterns, erġajna żidna żjed attrazzjonijiet ta' tfal, żidna wkoll Christmas market fejn wieħed jista' jixtri affarijiet relatati mal-miliet, għandna wkoll xi food kiosk, toy shop kif ukoll attivitajiet ma' tfal. Bażikament sena wara sena dejjem qegħdin inkabru din l-event bħala outing għall-familja kollha. Din l-attività għandha għaddejja sal-bidu tas-sena d-dieħla bl-atmosfera tibqa' tagħti xejra differenti l-ġnien tal-palazz. L-attività da miftuħa sas-7 ta' Jannar, għandna xi ftit ġranet li qegħdin magħluqin, miftuħin mill-5 sal-aħħar slot li hija fid-9. Biex wieħed jattendi għal din l-attività jista' jakkwista l-biljetti mal-entratura jew kif ukoll permezz tas-sit elettroniku showshappening.com.